Dr. Herrera, jumejn ilu kien hemm inċident ta' traffiku, forsi telabora ftit fuq. Ifimni, hemm inċident għaliex intqali hemm inċident, jiena il-fatti ġiġa esprimejthom, jiġifieri għamilt press statement jew risposta u spjegajt. Jiena safejna fih ma kienx hemm inċidenti dana every now and then kif jagħmlu il-kollegi tiegħi kollha immur nara xi kostitwenti. Dikinhar mort biex nara xi kostitwenti, kienu bejn 6 u 7 ma nafx il-ħin eżatt. Naqblu. U dor darbtej biex nara sibx fejn ipparkja u rajt spazju kon se nipprova nipparkja hemmhekk. Ma tantx. Ħalt wrong side u xek. Ir-reversjajt. U ma rajtx, indunajt musa neħel. Il-assistent tiegħi jien għandi wieħed hemmhekk jiftaħ l-uffiċċju assistent u jagħmel l-appuntamenti. Pers li ġej il-militu għalli ma tantx hawn nisa għalli hawn wieħed jew tnejn. Allura jiena der li ma fejn imparkja. U battu mort. U minn hemmhekk mort id-dar, sad-dar. Kienu wasalt id-dar kmini għal-darba wasalt f'xi sema. U mbagħad sirt naf kien hemm allegazzjoni għal karozza. Saj, mux għetnajlek ma għattiex, ma għakir għatta, ħsara tant, bumper to bumper, jek kena ħsara tant kienet minni, ma ndunajċ liħbat, ma ndunajċ. Fil-fat għadni bil-karozza bl-istess waħda, t-sot morru tara, ma ndix daqjiet fuqa. Rapport il-polizija ma sarx. Min ikollu, tkun ministru, jew tkun segretarju parlamentari, inċidenti żgħar kollu kulħadd. Jekk jiena norqod bumper to bumper u ma nagħmel sara mhux se nagħmel rapporti. Il-filmat, l-aħħar mistoqsija, il-filmat li għandna huwa li anka s-sewqan lejn id-dar ma tantx kien. Kien normalissimo s-sewqan. So jiena rajtu il-filmat jindika li jiena kien sewqan normalissimo. Ringrazzjak. It wasn't a bumper to bumper. Fini ta' preċiżjoni, waqt li Dr. Herrera kienet jipparkja, exactly, it wasn't a bumper to bumper, waqt li kienet jipparkja, seta b'xi mod ieħor kien hemm impatt minimu għall-aħħar insinifikanti li laqas biss induna. Ġifieri ma tistax issejjaħlu inċident bumper to bumper. Jiena il-filmat jindika li jiena kif għad mort id-dar drittu fis-seba'. Ma għaliex il-karozza tiegħek imma ttieħdet mill-ewwel minn persuni oħra. Jiena ifhimni, jiena il-konsuetudni tiegħi di. Jiena id-driver inħobb nużaħ, nkun onest miegħek, għall affarijiet uffiċjali, pereżempju, timmur ix-xogħol dejjem bid-driver, meta jkolli xi funzjonijiet uffiċjali dejjem imur fid-driver. Però meta ġieli mmur nagħmel satej jiena, jew siegħa, nara kostitwenti, mhux qed nagħmilha ta' sekwita, ġifieri qed immur darba fix-xahar bħalissa, ma meta mmur nara kostitwenti, ferm ħallex id-driver jew tistenni satej wara, I mean, mhix ħaġa uffiċjali, jiena 95% tal-okkażjonijiet nuża driver f'affarijiet uffiċjali, ma jkun hemm okkażjonijiet meta nsuq jien. Issa jiena rarament ukoll insuq il-kar tiegħi, ħafna drabi insuq il-karozza privata tiegħi, però meta nsuq tiegħi jiġu għaliha biex l-għada jkollhom il-karozza f'idejhom.